Illum ħanaqralkom il-ktieb L-avventuri ta' Semmi ta' Lydia McKay. Dan huwa ktieb interattiv ħafna fejn nistgħu nqablu anke mat-tablet u l-kompjuter tagħna u anke bil-QR codes nistgħu nidħlu fih u naraw bosta misterju anke informazzjoni. U x'inhu llum ħanibda naqralkom l-ewwel kapitlu li jismu Il-battalja kontra Titus. Jiena Semmi, tifel kwiet ħafna u diffiċli nagħmel ħbieb. Iżda f'dan id-daqsxejn ta' post kont komdu. Kont imur l-iskola, ħadd ma kien jinduna li dħalt, iżda tal-inqas ma kinux jaqbdu miegħi. Kelli żewġ ħbieb li kienu biżżejjed. Għaliex? Għax kienu bħali u konna nagħmlu kollox flimkien. Kollox? Iva, kollox. Dak kollu li ma kienx perikoluż, tal-biża' jew jinvolvi nies ġodda. Kienu wkoll subib bħali, ħbieb bniet ma kellix. Biex ngħidilkom xi ħaġa dwari, jiena daqsxejn qasir, xari kulur lasel u bit-troffa dejjem imqajma. Abjad mhux ħażin, wiċċi tont b'naqra nemex u l-warda ta' wiċċi tkun ħafna drabi ruxxana jew taqleb ħamra tixel meta nkun qed nistħi. Ma tantx hemm bżonn ngħid ħafna aktar fuq ħlief, ħaġa waħda. Jiena nħobb ħafna l-kotba u qatt ma noħroġ mid-dar mingħajr wieħed. Meta laqdi sa' snin ħajti inbidlet mill-lum għal-għada. Ftit qabel spiċċaw il-vaganzi tas-sajf, ommi u missieri għajtuli fil-kċina fejn kien hemm anke ħija li kellu biss 3 snin. Kellhom wieġ vera serju x'intħalt. Dak il-ħin bżgħid li kont għamilt xi ħaġa ħażina, iżda dan ma kienx minnu. L-aħbar li kellhom ma tantx kienet sabiħa għalija. Dak il-ħin tlift kollox, il-ħbieb, l-iskola u l-ħajja li tant kont komdu fiha. Il-papà kellu proġett tax-xogħol ġdid, konna sejrin noqogħdu l-Iskozja. Fuq l-ajruplan xi ħadd kellu joqgħod waħdu fuq in-naħa l-oħra, jiena żilt li noqgħod jiena waħdi ħdejn it-tieqa, ma kelli aptit nitkellem ma' ħadd. Kelli ħafna ħsibijiet fosthom kif kont se nidra f'dan il-post. Sakemm tlaqna ħadd ma ġie ħdejja, iżda xi kwarta wara ġie raġel vera stramp. Min fejn ġie? Staqsejt jien bejni u bejn ruħi. Dan kellu daqna bajda silġ u twila ħafna. Kien liebes libsa twila kulur blu, l-istess kulur ta' għajnejh. Kien qisu liebes ta' saħħar fil-karnival. Madankollu, ħadd ma kien qed iħares lejh, qisu kont qed narah jiena biss. Ftit qabel inżilna l-ajruport qisu reġa' sparixxa fix-xejn. Ħalla warajh ktieb jidher vera qadim u l-paġni kienu kollha vojta. Jien kont ser nieħdu imma l-mamà qalt li biex inħalli hemmhekk. Il-vjaġġ mill-ajruport kien vera twil għax aħna kellna mmorru fuq il-gżira ta' Shetland. Fil-karozza jiena għalaqt għajnejja ta' parsi rieqed u tant intlift fi ħsibijieti li rqatt. X'kien wasalna qajmitni l-mamà, kien diġà dalam u ma kien jidher xejn ħlief ftit dawl fil-bogħod. Kien hemm raġel jistenna biex jiftħilna. Ekku, dan ir-raġel reġa' dier huwa raġel stramp li ma Semmi ħaniltaqgħu ħafna miegħu, raġel b'daqna bajda, xi ftit żgħar u ħansibuh f'ħafna drabi fil-ktieb tagħna ġewwa l-Iskozja. Jien sa frattant ħankompli naqra ħanarar naqa' kif tkompli u kif tispiċċa din l-istorja tant sabiħa. Sa frattant, insellmilkom.